Wara tqala ta' 9 xhur żgur li dak li l-ġenituri jkunu qed jistennew tkun tarbija qawwija u sħiħa, iżda mhux dejjem ikun il-każ. Globalment id-difetti fit-twelid jaffettwaw wieħed minn kull 33 tarbija. Fost oħrajn f'Malta ta' kull sena jkun hemm it-twelid ta' bejn 3 u 4 każi ta' ulied b'difetti fis-sistema newroloġika. Fil-jum dinja d-difetti fit-twelid maħsub biex iqajjem kuxjenza dwar is-suġġett, tkellimna ma' Mirjam Gatt mid-Direttorat tal-Informazzjoni dwar is-saħħa u r-riċerka. Parti l-NTDs li żjed problema komuni li naraw hija l-congenital heart, problemi difetti fil-qalb. Nistgħu ngħidu li daqs 40% mill-congenital anomalies għandhom x'jaqsmu mal-qalb. Hemm imbagħad numru ta' każi oħra li huma meqjusa bħala li jiġru ta' spiss. Ikun hemm numru mhux ħażin difetti fl-idejn u fis-saqajn u difetti dawk li ngħidulhom chromosomal defects, fosthom hemm Down syndrome, jiġifieri li huma relattivament komuni hawn Malta. Il-konsulenta spjegat kif fil-waqt li wħud mid-difetti fit-twelid m'għandhom l-ebda kawża magħrufa jew prevenzjoni, oħrajn jistgħu jkunu evitati billi jittieħdu l-miżuri adattati qabel u waqt it-tqala. Fissret kif il-folic acid qabel u fl-ewwel ftit xhur ta' tqala jinaqqas b'50 sa 70% il-probabilità ta' difetti fit-twelid. Il-folic acid huwa vitamina fil-fatt li nsibuha fl-ikel jiġifieri u ħafna fil-ħaxix u fil-frott. Issa din il-vitamina hija essenzjali biex jiżviluppa il-baby, speċjalment in-nervituri, il-moħħ u l-ispina tiegħu. Lilien minn din it-tip ta' vitamina hemm ukoll kwistjonijiet marbuta mal-istil ta' ħajja li wieħed jgħix fejn għal darb'oħra il-prevenzjoni hija aħjar mill-kura. Anki l-obeżità u d-diabete jistgħu jżidu l-inċidenza ta' birth defects. Jiġifieri dieta tajba, tevita l-obeżità daw kollha jistgħu jgħinu biex inaqsu. Din kienet it-tieni sena li d-dinja fakret dan il-jum, deċiżjoni mnebħa mill-fatt li għal xi wħud dak li jkun jidher ovvju mhuwa ovvju xejn u hemm ħtieġa ta' appelli biex wieħed jieħu l-messaġġ.